Fl-aħħar seduta tal-inkjesta pubblika dwar it-traċedja fit-3 ta' Diċembru li għadda fejn tilef ħajtu iż-żagħżugħ Ġampol Sofija, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni Jesmond Muscat stqar li responsabilità ta' kull struttura ta' bini dejjem tibqa' tal-perit inkarigat mill-proġett. Dan ġie kkonfermat ukoll mill-lettur fil-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta, l-Avukat Kurt Cherry, li fix-xhieda tiegħu stqar li għal dawk il-binijiet li ma jkunu jmissu mal-ebda binja oħra m'hemm l-ebda regolament dwarhom u għalhekk ma jaqgħux taħt ir-responsabbiltà tal-awtorità il-BCA. U qal li regolamenti dwar il-ġestjoni tas-siti tal-kostruzzjoni huma aktar dwar kif jintlaqtu partijiet terzi li jkunu fil-viċinanzi tas-sit ta' kostruzzjoni u dwar l-ambjent in ġenerali, mhux dwar l-istruttura tal-binja. Ix-xhieda li ngħatat fis-seduta ta' tnejn ikkontrastat ma' xhieda qabel fl-inkjesta fejn ingħad li l-BCA setat kienet responsabbli għall-istruttura tal-binja li ġarfet fil-qasam industrijali ta' Kordin. Kemm Jesmond Muscat kif ukoll l-Avukat Kurt Cherry xedu li l-BCA ingħatat il-karigu ta' regolamenti dwar il-ġestjoni tas-siti ta' kostruzzjoni fis-16 ta' Diċembru tas-sena l-oħra, jiġifieri wara t-traċedja u dawn xorta ma rrigwardawx l-istruttura tal-binja. Muscat ippreżenta lil bord tal-inkjesta dettalji dwar il-ħidma li wettqet sissa il-BCA biex timplementa rakkomandazzjonijiet tar-rapport Quintano li kien sar wara traċedja ta' Mirjam Paċ fil-Ħamrun. Mixida ħareġ ukoll li l-Gvern għadu għaddej bitħejjijiet biex jitlestew il-building codes kontra dak li ntqal f'seduta preċedent fejn ingħatat l-impressjoni li dawn kienu lesti u ma ddaħlux fis-seħħ. Il-Fakultà tal-Liġi fl-Università wkoll għaddejja bi proċess ta' reviżjoni tal-liġijiet li jirregolaw is-settur tal-kostruzzjoni biex ir-riformi jsiru b'mod aktar strutturat u aġġornati fejn hemm bżonn. B'din is-seduta issa ntemm is-smigħ tax-xhieda kollha fl-inkjesta. L-imħallef emeritu Joseph Zamit McKeon li kien qed imexxi l-bord tal-inkjesta ta' żmien sal-aħħar tas-sena biex l-Avukat tal-Istat u l-familja tal-vittma jibagħtu noti ta' osservazzjoni. Waqt li terminu tal-inkjesta jalaq fit-2 ta' Jannar, il-bord se jkun qed jitlob estensjoni biex sa 28 ta' Marzu li ġej jiġi ppreżentat ir-rapport finali lill-Prim Ministru.